Niselmilkom illum għandi persuna interessanti ħafna il snin twal nafu nuhu pjaċir dejjem għax nitgħallem ħafna minn għandu li huwa il-fundatur ta' Service Dogs Malta Foundation li jagħmel ħafna ġid ġew Staffraċ huwa persuna nieqsa mid-dawl imma mu nieqes xejn żgur mill-kuraġġ, mid-determinazzjoni minn tant kapaċijiet. Jiena fil-fatt il-kelma ġew nieqes kont qed nitkellem il-kelma disabilità, l-kelma nieqes, daw kollha jdejquni jiena, għax inti m'intix nieqes, anzi għandek iżejjed fl-opinjoni tiegħek, tant għandek reżiljenti, tant għandek kuraġġ, tant toffri servizzi u ma taqta' qalbek minn xejn li m'intix nieqes, imma naħseb għandek il-persuni għandek ħafna aktar iżjed minn persuni oħra. Ġewla, kif inti? Jiena tajjeb nirringrazzjak ta' dan il-programm. Naħseb il-bniedem importanti Marja l-importanti li jiffoka fuq l-affarijiet pożittivi li għandu. U kull bniedem jekk ifittex kulħadd għandu ħafna tajjeb. Il-bniedem ġeneralment meta jkun għandi xi mument diffiċli jieħel hemmhekk u jinsa l-mument it-tajjeb li jista' jagħmel u li għandu. U jiena fil-ħajja tiegħi dejjem provajt nara il-pożittiżmu tal-ħajja, għal-sens li nara x'nista' nagħmel, mhux ma nistax. U għalhekk waqafna din il-fundazzjoni 13 sena ilu. 13 sena, ara kemm tagħmlu ġid. Ġew kieku jkollok tajt fi 13 sena, kemm il-kelb li huwa Service Dog ħriġtu minn għandkom bejn wieħed u ieħor wara kemm qed tgħinu nies tantom? S'issa 27 kelb. Għanna u koll 6 qegħdin in advanced training, ġiri training huwa avvanzat, u għanna u koll 3 puppies. Għaliex il-proċess u naqxejn twil, għandek madwar sena u nofs sentej, fejn minnaħa tagħna l-ewwel naraw il-puppy. Il-puppy minn fejn u ġej, u x'ikollna bżonn dak il-mument partikolari jekk jista' jkun ukoll. Għaliex kull kelb għandu l-abbiltajiet tiegħu. Infatti minux naqxar ilu ġi kelb minn Ġermanja u għakkan jrid minn Awstrit ieħor ġej ieħor. Jifieri tittaħseb għax il-kelb pers li ieħor sentej ma stax tajt ħarra ħammu nixxi minn hemmhekk. Le, taħseb minn qabel, sentej minn qabel. Mela, ħalli forsi n-nis jifmu ftit, meta ngħidu Service Dog, għalli ma sitwazzjonijiet ikunu mħarġa dawn is-Service Dogs? Mela, Service Dog jista' jkun għal kundizzjonijiet jew disabilitajiet differenti. Għandek għall-awtiżmu, il-kastana, noffru servizz klieb li jgħinu persuni bl-awtiżmu. Għandek ukoll klieb li jgħinu persuni li jkunu bid-diabete. Għandek ukoll klieb li jgħinu persuni bil-mobilità. Tista' tajt hekk inkomplu ma nifqux. Tista' qed niffukaw fuq dawn l-areas. Imma l-qudiem għandna ħsieb li nwessaw is-servizzi. Kif tista' timmaġina aħna għaqda volontarja allura ukoll l-aspett finanzjarju, l-aspett ukoll ta' human resources, allura huwa burden ħan sejħunu hekk. Għaliex inti għandek ċertu ammont kemm tiflaħ titrenja klieb, għaliex l-organizzazzjoni hi. Imma biex in-nies jifhmu tan li qiegħed tajt, intom s'issa tajt li ħriġtu 27 kelb li huwa ammont sostanzjali ħafna. Mhux tajta. Qed ngħidu bejn wieħed u ieħor tnejn fis-sena. Kull kelb mhux biss biex jinxtarax, inti ma tistax taqbad u tixtri kelb kwalunkwe, u bad spjega li ftit ukoll. Biex jiġi imħarreġ dawk is-sentej, kemm tiġi bħala spiża? Aħna nkalkulaw li kieku tixxi jew il-budget ta' kelb bejn u ieħor 15,000. 15,000. Imma jgħidu l 15,000 għal kelb, mela għandek parti biex tixtri l-kelb. Għandek parti l-ikel, il-mediċina, tot ukoll il-training, tot ukoll il-ħin tal-familja li tinvesti fuqu. Jifieri każ ukoll li jimrat il-kelb għaliex daw xi ħaġa wkoll. Jifieri
U intom tagħmlu, ġifieri intom mhux hemm proċess ukoll li jekk il-kelb u s-sit li intom tagħtuh biex jagħti s-servizz tiegħu jkunx hemm matching u jekk jgħaddux mill-eżami, mhux sempliċement taqbad u tagħtu kelb hekk. Dak huwa punt importanti wkoll għaliex inti ngħidu għandek 6-8 klieb. Hemm ċans tnejn minnhom, tlieta minnhom ma jgħaddux għaliex jista' jkun li iżjed tard ma jkunux xi sena meta tagħmel testijiet tal-hips, l-elbows, u eċetera, eċetera, tinduna li għandhom xi diffikultà. Jew ikun hemm moment fejn il-behavior tagħhom ma tkunx neħqet l-istandard li għandu jilħaq għaliex bħala fundazzjoni aħna wkoll membri fl-ADI, Assistant Dogs International. Din hija organizzazzjoni fejn laqdiet mistennija jilħqu ċertu livell, hemm ċertu policies ta' tmexxija wkoll kif tikkomunika jew tapproċċja l-klijent xi diffikultà. Jiġifieri tant hemm xogħol li ma jidirx, imma hemm qiegħed li ningrazzaw l-Alla bħala organizzazzjoni minn kien hija żgħira u minn Malta hija żgħira qegħdin hemm ma' pajjiżi oħrajn bħal Ġermanja, l-Italja, l-Ingilterra, jew pajjiżi ikbar, imma aħna 13 sena irnexxielna nitlu hemmhekk. U barra minn hekk, pereżempju dawn l-ADI għandhom programm jismu European Breeding Cooperative fejn dawn l-iskejjel bejniethom jibbridjaw klieb li mbagħad pereżempju jkun hemm skola partikolari li jkollha puppies żejda jagħtu lil-skola oħra. Aħna ġieli riċevejna ma' skejjel oħrajn u l-kwalità tal-breeding ikun hemm teknika kbira, ġenetika. Kurzita, Joe, meta jkollok service dog, x'inhuma l-iktar breeds popolari li ħarġuhom għal service dogs? Bażikament l-iktar Labradors, Golden, ġieli jkunu cross ukoll, tajjeb, ikunu Labrador u Retrievers, jista' jkunu wkoll Labradoodle, Shepherd u Labrador. Jiġifieri hemm ħafna cross, kif immajt li inti meta qed tibridja tajjeb aħna f'din l-organizzazzjoni biskop inti qed tibridja għal ċertu temperament. Jiġifieri mhix bad ġiex tiklieb u mexxi, inti ħajkollok l-istorja tal-ġenituri, tal-puppies, tan-nanniet tagħhom. L-aħwa titlu fil-fond. Allura inti l-aspett tat-temperament tal-kelb huwa importanti għaliex qed ngħidlek għaliex fil-każ ta' persuni bl-awtiżmu għandek bżonn kelb li ikun ħafna kalma. Kont se nistaqsik. Fil-fatt ta' fejt nixed niftakar ġew darba kontu ġejtu programm tiegħi, kien hemm tifel li għandu l-kundizzjoni tal-awtiżmu kien qiegħed iħossu ftit skomdu fil-programm bir-raġun kollu għax kien programm fuq it-televiżjoni u l-kelb qatt ma ninsja intefa' fuqu. Intefa' fuqu biex jikkalmah u mbagħad it-tifel ikkalmu. Hemmhekk tara ara x'servizzi sbieħ u tajbin qegħdin toffru. Illum kemm qed ikollkom iktar talbiet għal service dog, speċjalment għat-tfal? Aħna nifokaw mhux fuq tfal biss, imma talbiet hemm u iktar ma toħroġ hemm barra, iktar id-domanda tikber. Tajjeb, allura n-nies jarfu l-importanza tas-service dog fil-ħajja tagħhom. Ukoll għandna klieb li jgħinu persuni bid-diabete. Kont qed nispjegalek. Dika nixtieq inkun naf kif il-kelb jista' jgħin il-persuna bid-diabete. Meta qalu t-sokkor pereżempju. Kelb importanti, kull kelb juża mlieħru, imma jkun hemm kelb iktar mill-ieħor. Allura f'dak il-każ waqt it-training inti idderri l-kelb li meta jinżel sokkor pereżempju 3.5, 3.2 tajjeb, tieħu salajva tal-persuna. U minn hemmhekk il-kelb jibda ixomma.
Issa meta it-sukkor jibda diesel jew jibda tieqla, il-ġisem jarmi ċertu kimika. Il-bliena ma jxommix, imma l-kelb tant huwa ixom tajjeb li kapaċi jinduna. Immaġna kelb jekk tagħmlu ġaground tal-futbol fin-nofs, kapaċi ixom in-naħa l-oħra insidu li nieżel it-sokkor. Interessanti. U għal-beluf ta' nies xorta jistgħu. Xorta ixomma, ġa kamra per eżempju, u jien għaddi diabete, u forsi persuna oħra għandha diabete. Natgħallem kapaċi allertja wkoll li hemm persuna oħra li għandu diabete. Ġifieri mhux biss is-service dogs iservu ta' ġid għal sassit tagħhom imma għal persuni oħrajn. Kapaċi allertja. Għandek ukoll il-mobilità, mobilità hija xi ħaġa interessanti għaliex il-kelb jgħin lill-persuna li għandha diffikultajiet biex timxi. Allura ir-rol tal-kelb huwa li jgħin il-persuna fil-mobilità billi jiġbor l-affarijiet minn mal-art, jgħinha jissapportija biex titla t-taraċ jew tinżel jew titla xi tela. So, skont il-bżonnijiet tal-persuna. Interessanti ħafna. Aħna wkoll minn tagħna naħdmu ħafna wkoll fil-qasam tal-anzjani fejn morru fl-istarijiet tal-anzjani. U esperjenza interessanti li permezz tal-klieb nagħmlu dawn esperjenzi ta' terapija għaliex importanti nifhmu li aħna għandna service dog. Għandek ukoll il-klieb ta' terapija huwa role differenti. Bħala service dog huwa jista' jmur bil-liġi kull kien, kull restorant, kull. U anke fuq ajruplan. Fuq ajruplan. Joe, sfortunatament id-direttur tagħmel is-sinjal li tant intervista interessanti, naħseb li għadhom għaddew 2 minuti għax vera tnuħu pjaċir, però il-paġa ta' Facebook ta' Service Dogs Malta x'inhi? Service Dog Malta u website ukoll servicedogmalta.org jistgħu jikkomunikaw magħna fuq il-Facebook Dorjen effiċjenti ħafna għaliex weġibhom. Kull informazzjoni, kull għajnuna nistgħu nagħtu aħna qegħdin hemmhekk u Alla jrid. Joe, kolkom bżonn kif taf jiena dejjem disponibbli għalikom, nirringrazzjakom dak kien Joe Staffraċ li huwa l-fundatur ta' Service Dogs Malta Foundation. Grazzi li segwejtuna.